Id-deficit tal-Gvern f'Ottubru kien 155 miljun u 700,000 euro, tnaqqis ta' 492 miljun u 700,000 euro meta mqabbel ma' Ottubru tas-sena l-oħra. Dan ħareġ minn statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Fond Konsolidat tal-Gvern. Intqal li bejn Jannar u Diċembru ta' din is-sena id-dħul rikorrenti ammont tal-ftit aktar minn 5 biljun u 200 miljun euro, żieda ta' ftit anqas minn 700 miljun euro fuq l-istess perjodu s-sena l-oħra. L-akbar żidiet kienu reġistrati fit-taxxa ta' dħul fis-sigurtà soċjali u flotijiet. Min-naħa l-oħra ġie rrappurtat tnaqqis fi dħul mix-xellanju u mill-Bank Ċentrali ta' Malta b'36.9 miljun euro u 22.2 miljun euro rispettivament. Fl-istess perjodu ġifieri minn Jannar sa Ottubru saħansitra żdiedet in-nefqa totali tal-Gvern li laħqet il-5 biljun 379 miljun euro, ekwivalenti għal 202 miljuni u 200 elf euro aktar mill-istess perjodu fl-2022. F'dan il-perjodu n-nefqa rikorrenti żdiedet bi kważi 127 miljun euro għal ftit anqas minn 4 biljun u 660 miljun euro. L-akbar żieda kienet fil-kontribuzzjonijiet lill-entitajiet tal-Gvern li ammontat tal-61 miljun euro aktar. In-nefqa kapitali tal-Gvern ukoll żdiedet b'45 miljun euro u nofs għal 544 miljun u 700,000 euro. Iż-żieda fin-nefqa kapitali kienet attribwita l żidiet fl-inizjattivi bħal REPowerEU, il-proprjetà, impjantu tagħmir u fuq is-sistemi tal-immaniġġjar tal-identità nazzjonali. Fl-aħħar ta' Ottubru d-dejn tal-Gvern kien ilaħħaq id-9 biljun 680 miljun u 900,000 euro.